L-eksieħeb fin-negozju ta' Adrian Delia, Chris Bajada, ħareġ jattakkaħ u qal li Delia akkużah b'mod inġust biex jiddevja l-attenzjoni mill-problemi li għandu mal-FIU u jitfadel fuq l-ex kap Simon Busuttil. Ir-rapportat dan il-Gazzetta Malta Today li fakret kif Delia kien iddikjara li l-firma tiegħu fuq riżoluzzjoni dwar il-kumpanija li kellu flimkien ma' Bajada kienet iffalsifikata. Delia mel din id-dikjarazzjoni meta kienet jiġi investigat mill-FIU dwar allegazzjoni li kienet għamlet il-blogger Daphne Caruana Galizia li qed jiġu depożitati flus minn ċirku ta' prostituzzjoni fi proprjetajiet f'Soho, proprjetà ta' missier Bajada f'kont bankarju li Delia fetaħ f'Jersey. Il-ħabib ta' Delia kompla li ma hemm l-ebda dubju li Delia kien dak li fetaħ il-kont bankarju f'Jersey. Bajada qal ukoll li fi żmien li Delia għamel stqarrija mal-pulizija dwar l-allegazzjonijiet huwa kien jinsab l-isptar jiġġieled tal-ħajtu. Sostna li Delia mill-allegazzjoni bittama li dak li huwa jaf dwaru jindifen miegħu. Jekk Adrian Delia ċaħat li fetaħ il-kont f'Jersey qed jikdeb, iddikjara Bajada. Bajada kien iddefenda lil Delia meta fis-sajf tal-2017, meta Delia kien kontestant qatt-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Caruana Galizia għamlet sensiela ta' allegazzjonijiet dwar l-irwol ta' Delia fiċ-ċirku ta' prostituzzjoni f'Soho. Iżda issa Bajada jinsab irrabjat li Delia implikah fl-allegazzjoni tal-firma falsifikata li waslet għal tfittxija mill-pulizija fid-dar tal-eks mara tiegħu Diana li tiġi oħt l-eks kap Simon Busuttil. Ir-raġunijiet huma ovvji, sostna Bajada mal-Gazzetta. Delia rrid jiddevja l-attenzjoni fuq l-avversarju tiegħu. Minn meta saru l-allegazzjonijiet minn Caruana Galizia fis-sajf ta' sentejn ilu dwar il-flus mill-prostituzzjoni fil-kont f'Jersey, Adrian Delia baqa' jirrifjuta li tinfetaħ inkjesta indipendenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.